Din hija opportunità li fiha kulħadd huwa mistieden biex jagħti semu għat-tiġdid tal-Partit Nazzjonalista. Dan sostnieh Luis Galea, il-persuna magħżula biex imexxi ir-riforma fih dan il-Partit Nazzjonalista, waqt li kien qed jiġi intervistat mill-avukat Roberta Bonello fil-programm Magħkom. Intervista li fiha Luis Galea tkellem dwar din ir-riforma li hija bżonjuża, tibdil li fil-ħajja tagħna regolarment irridu nagħmlu. Organizzazzjonijiet politiċi jridu jkunu l-ħin kollu ippreparati biex jassiguraw li dak kollu li huwa fdat lilhom ikun aġġornat, sostna Luis Galea. Huwa saħaq li r-riforma mhux se jagħmilha waħdu. Irridu jagħmluha d-deputati, il-membri tal-kumitati, it-tesserati u ċ-ċittadini Maltin u għawċin kollha. Ma trix tkun nazzjonalist biex inti ttejn ħalli dal-partit isir jerġa' għodda ta' fejda, għodda effettiva, għodda li tista' ġġib politika ġdida. Ir-riforma m'għandniex bżonna biss fil-Partit Nazzjonalista. Propjament ir-riforma għandna bżonna fis-sistema politiku kollu ta' Malta. Luis Galea saħaq li fir-riforma tal-partit irrid l-appoġġ taż-żgħażagħ u tan-nisa. Il-Partit Nazzjonalista irrid jerġa' jkun partit ta' ideat differenti. Sostna li finalment irridu jkunu n-nies li jġibu l-bidla u jaħdmu fi spiritu ta' tim. Li naħdmu flimkien. L-ebda tim tal-futbol u l-ebda tim ta' business jew ta' knisja jew ta' organizzazzjoni xini ma mexa l-qoddim jekk kulħadd ġibet il-ħabel li jritu. Rridu naqblu illi aħna nimxu f'direzzjoni li nkunu ftemna fuqha. Biex il-Partit Nazzjonalista jsir aktar relevanti u attiv għal bżonnijiet tas-soċjetà Maltija se jingħaqad tim dinamiku sabiex jaħdem id-fit ma' Luis Galea f'din ir-riforma politika holistika. Foresight għażad huwa kunċett tal-ġid komuni fejn wieħed jagħti każ lin-nies ta' madwaru. Luis Galea sostna li l-politiċi jeżistu biex ikunu fil-gvern imma mhux biss, jeżistu wkoll biex bil-valuri u l-idejat tagħhom ikunu d-dawl qalbqija tal-popolazzjoni. Għalhekk qed nużaw din il-kelma foresight għax irridu li aħna ma nibqgħux maħkumin minn negattivizmu anke intern li għandna fil-partit, rridu daka nelbuh, nitilgħu il fuq minnu u nibdew nimirħu lejn dinja li hija mimlija veru fiha ħafna sfidi, fiha ħafna perikli, imma fiha opportunitajiet mill-aqwa. Huwa sostna li s-social media daqskemm tagħmel ġid tista' tagħmel ħsara. In-nies hemm bżonn jindunaw li meta jużaw is-social media ħażin qed jagħmlu ħsara lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia kif ukoll lill-Partit Nazzjonalista. Ħafna mill-ħsara ta' firda li sofrejna f'daw l-aħħar żmien huwa propju frott il għaliex għal raġunijiet differenti, individwi differenti, ma għarfux jużaw għal ġid is-social media u minflok qed jużawha għal ħsara. Luis Galea temmjejt li flimkien irridu niddeċiedu li ma tip ta' żerrija irridu niżiraw għal ġid tal-partit u finalment għal ġid ta' Malta. Flimkien naraw li l-ħamrija li ser niżiraw fiha diż-żerrija ġdida tkun ħamrija illi naddafnija, ikkoltivajnija li tajnija ċertu sustanzi biex l-eruq ikunu jistgħu jitilgħu b'saħħithom, li flimkien sa niżirawha niddeċiedu li mtip ta' żerrija sa niżiraw. Marja Franca Lanza għal Net News.